It-tbassir ekonomiku tar-rebbieħ 2022 maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea innota kif l-ekonomija Maltija għadha miexja fit-triq ta' tkabbir. Fir-rapport tagħha l-Kummissjoni Ewropea innotat kif pajjiżna għala daqqa minħabba il-pandemija iżda qed jirkupra b'mod maġġel. Skont it-tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea din is-sena se jkun hemm tkabbir ta' 4.2% waqt li s-sena d-dieħla l-ekonomija Maltija mistennija tikber b'4%. Il-Kummissjoni Ewropea innotat kif l-impjiegi f'pajjiżna komplew jiżdiedu minkejja il-pandemija. Ir-rata ta' qatt f'pajjiżna fl-2020 kienet ta' 4.4% waqt li s-sena li għaddiet din naqset bi kważi punt perċentwali. Skont il-Kummissjoni Ewropea, ir-rata tal-qatt se tkompli tonqos matul din is-sena. Il-Kummissjoni Ewropea innotat ukoll li d-dejn nazzjonali qiegħed taħt is-60%. Rigward id-deficit dan żdied minħabba il-pandemija iżda mistenni jonqos din is-sena u s-sena d-dieħla minkejja li l-Gvern se jilqa' għażieda fil-prezzijiet tal-enerġija. Minn dan ir-rapport ħareġ ukoll li dawk li kienu fir-riskju tal-faqar fl-2020 kienu madwar 20%. Din ir-rata hija inqas mill-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Dwar l-inflazzjoni, il-Kummissjoni Ewropea innotat kif Malta qed jiżdied bħal bqija tal-Ewropa. Iżda pajjiżna għandu l-inqas rata ta' inflazzjoni fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Kummissjoni Ewropea innotat ukoll kif fis-settur tal-enerġija il-Gvern Malti qed jimpenja ruħu li jżomm il-prezzijiet tal-enerġija stabbli. Malta qed taħdem tajjeb ukoll fuq l-għanijiet ta' żvilupp sostenibbli tan-Nazzjonijiet Magħquda, l-aktar f'dawk li għandhom x'jaqsmu mal-ġlieda kontra l-faqar u s-saħħa. Skont il-Kummissjoni Ewropea, pajjiżna qed jaħdem ukoll tajjeb fuq xogħol diċenti u l-ekonomija fost oħrajn.